Senjuri, nsemmilkom nagħtikom is-serata tajba di ġi moħra nilqgħakom għal edizzjoni oħra tal-programm ta' BirdLife Malta fuq Net Television dwar l-ambjent naturali tal-Gżejjer Maltin, il-programm Naturalment li huwa l-uniku programm dwar l-ambjent naturali li qed jixxandar f'dawn l-iskedi fuq l-istazzjonijiet lokali bħalissa. Kif tafu kull ġimgħa niddiskutu tema ġenerali marbuta mal-ambjent u din il-ġimgħa ma jistax jonqos li niddiskutu wkoll xi ħaġa simili, fil-fatt se niddiskutu l-ambjent u l-iżvilupp rurali u l-iżvilupp urban kif qed tinbidel il-landscape ta' pajjiżna, kif ċertu villaġġi, ċertu bliet qed jingħaqdu ma' oħrajn il-ħula jsiru ħaġa waħda, xi ħaġa li ddiskutejniha diġà diversi drabi kif tafu anke b'rabta ma' elementi ta' kostruzzjoni, l-iżvilupp li qed isir fil-programm naturalment. Però llum se nifoka direttament u speċifikament fuq l-iżvilupp urban u rurali u kif dawn imorru flimkien. Fl-ewwel parti, fit-tieni parti mbagħad kif nagħmlu dejjem ser niddiskutu xi ħaġa marbuta ma' ħidma ta' BirdLife Malta jew NGO oħra, din id-darba se niddiskutu r-riserva naturali tas-Simar. Diġà diskutejna r-riservi kollha ta' BirdLife Malta f'din l-iskeda jonqos biss din ir-riserva li nitkellmu fuq. U miegħi se jkolli fl-istudju il-Managing Warden ta' din ir-riserva li x'tkellimna diġà dwar l-Adira, dwar il-Forest tal-Fejn, dwar is-Salina kien jonqos illi nitkellmu dwar is-Simar. U t-tieni parti se tkun mimlija b'filmati sbieħ tax-xogħol kollu li jsir minn kull aspett edukattiv ta' bird ringing marbut mal-passa tal-għasafar b'rabta ma' din ir-riserva fix-Xemxija. Iżda, niġi mill-ewwel għall-ewwel parti tal-programm tal-lejla u nilqa' miegħi fl-istudju lill-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzuto u perit ukoll il-Perit Tara Kassar illi però ħadkun qed tirrappreżenta l-din l-art ħelwa hawnhekk ukoll. Sa ċertu punt biex niddiskutu dan is-suġġett. Grazzi tal-jaċċettajtu l-istadina. Ħanibda minnek, mbagħad indur anke fuq Tara, Andre u Tara. L-ewwel mistoqsija, il-ġist tal-programm tal-lum x'taqtu jkun illi nitkellmu dwar kif l-iżvilupp urban u rurali llum qed jaffettwa il-village courts tagħna, kif ċertu postijiet bħal naf San Pawl, Buġibba, qed isiru ħaġa waħda tingħaqad magħhom il-awra, Taslima u San Ġiljan il-Gżira ta' Xbix kważi lokalità waħda minħabba diversi fatturi, kif qed inlaħqu ma' da, kif l-infrastruttura qed tikkopja ma' da kollu, x'inhi s-sitwazzjoni hemm barra? Mela, ftaħt li. Iwa, wiesa ħafna. Ħanibdew ħaġa ħaġa. Ma nitkellmu naqra fuq l-iżvilupp law ħaġa. L-iżvilupp isir biex jakkomoda bżonnijiet tas-soċjetà tal-komunità f'mument partikolari. Jiġifieri jekk il-komunità qed tirrikjedi li isir ċertu żvilupp residenzjali, mela ovvjament dak irid jiġi akkomodat ħabba bżonn. Jekk ukoll hemm il-bżonn li jkun hemm żvilupp kulturali jsir dak it-tip ta' żvilupp. Ġifieri da l-żvilupp idealment isir mill-bżonn. Meta ma jibqax marbut ma' bżonn jibda jaqleb għall spekulazzjoni. Ġifieri jibda jsir iktar mill-atta profit u esploitazzjoni tal-ambjent biex wieħed jagħmel profit issa. Sfortunatament għal diversi għal għexieran ta' snin aħna kellna sistema tal-PNR li ma kienx iffokata fuq il-bżonnijiet tal-pajjiż imma fuq l-interessi tas-sidien tal-art. U kif daw ħajbenefikaw jew żidu l-valur ta' dik l-art u jesploitjawha billi jiżviluppawha u jilħqu l-development potential massimu li jistgħu jilħqu minnu. Il-konsegwenza ta' dan l-atteġġament kien li ma kienx hemm attenzjoni fuq il-bżonnijiet tal-pajjiż u ma kienx hemm attenzjoni fuq l-outcomes ta' dawk id-deċiżjonijiet li kienet jittieħdu. Ġifieri jekk aħna qed nitkellmu fuq pereżempju l-estetika,
jekk l-ester jekk biex tagħmilha isbaħ trid iżomm aktar baxxa l-binja jew trid ikollok ċertu setbacks jew ċertu tħalli ċertu spazji pubbliċi jekk dawn mhumiex mandatorjament rikjesti fil-dokumenti tal-PNR, id-diżin huwa rilevanti. Tifhem? Ġifieri l-importanti huwa li iżomm għall-policies, issa l-policies mhumiex marmurin biex jippromovu il-ġid komuni, għadin hemm biex jagħtu kemm jista' jkun b'mod ċar id-drittijiet jew il-perceived rights li l-landowners ħajkollhom. Ġifieri jiena erba' solari jew tliet solari nista' nibni. Jekk għandi dritt nagħmel dritt nagħmel erba' solari, erba' solari ħanagħmel, ma jinteressanix jiġri fit-triq tiegħi, għax jiena l-tliq tiegħi ħanieħdu. U dik l-atteġġament waslet għad-dizintegrazzjoni tal-komunitajiet, tal-aspett estetiku, tal-irħula tagħna, ġifieri. Ma hija kwistjoni ta' atteġġjament biss jew kwistjoni anke li l-policies allura jridu jinbidlu? Il-policies huma riflessjoni tal-atteġġjament. U l-atteġġjament mhux biss tal-persuni, hija atteġġjament ukoll ta' policy pubblika. Ġifieri il-policies jagħmel il-gvern mhux il-pubbliku, ġifieri ovvjament il-gvern iġelett ukoll. Ġifieri u għal għexieren ta' snin kellna gvernijiet b'dawn l-atteġġjamenti. Issa naħseb qed ninnaslu f'punt fejn anke minn l-att ta' soċjetà ċivili ċertu atteġġjamenti qed jiġu reżistiti. U naħseb il-pubbliku qiegħed iktar milli awareness però għaw iktar frustrazzjoni u iktar rabja fuq is-sitwazzjoni preżenti. Tara, dewa nittaqbilx ma dan l-assessment. U t-tieni imma sa jiena nifhem li intom periti, ovvjament għandkom il-klijenti tagħkom u tagħmlu x-xogħol f'isem il-klijenti tagħkom, imma inti qiegħda wkoll f'isem NGO ambjentali li naf li taħdem ħafna fuq dan il-qasam illi hemm dal-bilanċ fine balance li jintlaħaq. X'taħseb? Għandhom l-assessment taqbel ma l-assessment li għadu kif għamel Andre? Kien hemm tul iż-żmien kien hemm ħafna bidliet fil-policies li dejjem elenka għal isek dejjem kien hemm lan tagħhom meta tara from the outside isek dejjem meti marru għal aktar żvilupp. Issa kien hemm il-bżonn għal da żvilupp kollu jekk tara l-local plans illum u l-policies kollha li japplikaw. Jekk tieħu t-total tal-iżvilupp potenzjali jeżisti, hemm il-bżonn għalih għax huwa numru enormi jekk kellek tagħmel dan l-eżerċizzju. Forsi xi ħaġa jekk aħna naraw barra li hemm ħafna bini diġà, imma jekk kellna naraw l-policies li hemm illum, hemm il-potenzjal għal ħafna aktar bini. U m'hemmx biżejjed kontroll, m'hemm hija naqbel li din il-kwistjoni tal daw il-policies ġew infislin biex vera biex naraw x'inhu l-bżonn tal-poplu jew qed naraw x'inhu dejjem dak l-iskop li ikun hemm aktar attività aktar ekonomija dejjem dak lan. Il-kostruzzjoni hija l-pilastru ewlien tal-ekonomija jgħidu. Jgħidu, imma I mean qed naraw x'inhu r-riżultat ta' dak it-tip ta' ħsieb. I mean in-nies naħseb ġejna f'stat, ġejna f'punt fej in-nies issa kulħadd qed jħossha jiġifieri toroq fej kien hemm nies forsi kienu jaħsbu hawnhekk imma mhux se jitilgħu ħames solari ħdej hawnhekk I mean terrace houses kollha, imma l-realtà hi dik li hemm ħafna policies li ġew introdotti b'mod inkrementali, jiġri da ma kienx hemm deċiżjoni waħda li forsi kienet ovvja nies jgħidu wara mela hawnhekk ħajinbidel le l-affarijiet saru b'mod dejjem slowly, piece by piece. U f'dan is-sens kienet diffiċli ħafna nies biex jifhmu x'kienet jiġri, x'kienu t-tibdiliet li it-kawżaw dat tip ta' żvilupp hemm barra li issa ħafna nies. Hemm dawk li jridu ċert tip ta' żvilupp imma hemm ħafna li kienu kuntenti mit-triq kif kienet, kienu kuntenti. U issa huma frustrati kif qal Andre? Għax u hemm iżejjed, you know, hemm postijiet fejn hu ideali u fejn tista' tifhem li hemm bżonn għal aktar żvilupp, ma postijiet fejn spiċċajn f'stat ridikola. Qed naraw issa wkoll hawn min, jiġifieri kif qal Andre, minn nies anke individwi li jmorru l-qorti jiftħu kawżi biex jippruvaw iwaqfu, jiġifieri issa nitkellmu fuqhom daw aktar tard fil-programm. Imma fimtek sew inti qed tgħid l-istudju juru li f'iva sfortunatament hemm potenzjal ta' aktar żvilupp fil-pajjiż hekk qed tgħid. I mean, kun ma tagħmel taqra local plans tal-iżviluppaturi wkoll taqra local plans u taqra
tara l-policies li jem u bħalissa jekk ilek tara l-potenzjal, dan mhux ma jfissirx li daw l-permessi għandhom joħorġu. Imma jekk tara l-potenzjal, hemm teżisti potenzjal kbir għax inti ħafna toroq fejn illum hemm terrace houses, forsi n-nies li jgħixu hemm ma jafux, imma hemm il-potenzjal. Dejjem tnejt potenzjal għax dan ma jfissirx li jrid isir jew li xorta dawn il-permessi għandhom joħorġu, imma hemm il-potenzjal għall-ħames solari. Kif qed jiġu interpretati l-policies illum, so jekk hux tajjeb jew le dik hija ħaġa oħra. Imma hija hemm, allura tgħid daw kważi toroq kollha fejn illum hemm terrace houses jista' jkun hemm ħames appartamenti miflok dar wieħed. I mean in-numru the increase in development density hija enormi u l-impatt ovvjament imbagħad fuq l-infrastruttura, fuq id-drenaġġ, fuq kollox. Ħanħlu fih dak, imma ħanerġa' niġi fuq dija x'din int interessatni, Andre, u di qala wkoll il-President tal-Kamra tal-Iżviluppaturi ħoloq kaos. Qala iwa nemmen li għatem potenzjal hux, mhux hekk qal ftit ilu għatem potenzjal iwa fejn nibnu iktar f'pajjiżna. Imma għax qal hekk jew għax hekk hu għandna nagħmlu hekk, għandna nimxu l'hemm. Jina mhux nikkommenta fuq xejn il-President tal-MDA, però fl-opinjoni tiegħi il-futur tal-industrija hija li tikkorreġi l-iżbalji. Ġifieri li naqbdu l-areas fejn kien hemm l-iktar ħsarat, l-iktar sfreġu u mhux nreġgħu lura l-arloġġ ġifieri. Però fejn ikun hemm aħna tansab kulħadd jaf għadina li l-attività prinċipali tagħna hija demolition u nerġgħu nibdu mill-ġdid. Dak l-isforz għandu jsir biex id-demolition m'għandux isir fil-binjiet u fit-toroq li għadhom f'sitwazzjoni tajba. Id-demolition għandu jsir fejn il-krua u l-impatt negattiv ambientali u soċjali huwa l-iktar iktar evidenti l-iktar li jinħass. Dawn li qed ngħid jiena mhux qed nivvintaġ, vidina jgħidula urban renewal, jiġifieri jekk għandek żona urbana fejn kif qed ngħidu l-ambjent mibni, l-ambjent soċjali u l-ambjent ambientali u anke ekonomiko x'afna nfittu mbagħad daw jaffettu l-ekonomija x'imbagħad jibdew jiġu isom ghettos daw l-areas. Fejn dawk huma l-iktar mill-qutin ħażin għandna nibdew bi-programm ta' urban renewal, master planning, nippjanaw l-infrastruttura, eċetera, eċetera. U l-isforz tal-industrija għandha tmur fuq dik fuq dawk l-areas fil-futur. Dik id-direzzjoni. Ġifieri naħseb wasalna għal model shift, aħna anke smajna reċentement il-Ministru tal-Finanzi semmi l-Economic Model u anke kontradixxa l-President tal-MDA. U naħseb jista' jkun hemm sintesi ta' dawn iż-żewġ pożizzjoni divergenti li jiġu flimkien possibilment bil-mod kif qed ngħid issa jiena, ġifieri li nifokaw fuq urban renewal. L-intejbu l-zoni mill-li flok inħasruhom. Tara, dan l-iżvilupp li semmejna l-potenzjal taktar ma l-iżvilupp rampanti li qed naraw sewwa, qed jaffettwa l-village courts tagħna u għandna postijiet li forsi bl-iskuża li huma vojta allura neħħuhom imma huma parti integrali mill-patrimonju. Taħseb illi qed ikollu impatt negattiv ħafna fuq il-village courts il-karatteristiċi qed jinbidlu? Il-sitwazzjoni di hemm ċertu policies li jeżistu li jekk kellhom jiġu applikati b'mod sew kif nħossu li kien l-intenzjoni tagħhom, ċertu żvilupp li qed jiġi approvat m'għandux isir. Pereżempju ċertu twaqqih ta' bini m'għandux isir, I mean jekk sakemm din il-binja, I mean qed ngħidu forsi binja karatteristika antika ta' stil jiena tradizzjonali, jekk di għadha jekk hemm jekk di tista' titranġa, mela mhux ma jfisser. Mhux għax forsi qiegħda f'stad daqsxejn ħażina, mela jien għandi dritt inwaqqa' u nibni kif inrid ġewwa. Issa minn fejn toħroġ di, dejjem taqaf il-responsabilità taqaf li dej l-awtorità tal-ippjanar. Għaliex hija tieħu deċiżjoni fl-aħħar mill-aħħar, jiġifieri kif qed joħorġu permessi jekk. Jiġifieri jekk hemm policies jekk jgħidu li jista' jissalvagwardjaw dawn il-postijiet. Policy hawn anke kif konna titkellmu fuq l-issu tal jgħidu l-overdevelopment. Hemm policies eżistenti li qed jgħidu trid tagħti każ il-kuntest, trid tagħti każ is-streetscape, trid tara x'inhu l-karattru tal-post. Jiġifieri din l-idea li jien għandi dan id-dritt biex nibni, nwaqgħu nibni, nwaqgħu nibni u nagħmel li rrid għax l-art tiegħi hija żbaljata. Għaliex inti m'intix tgħix waħdek, inti tgħix f'komunità huwa x-xogħol huwa d-dover tal-planning authority biex suppost ħares għall-interessi tal-komunità mhux l-individwu dejjem profit
profit profit dik il problema ma nafx xogħol li l-istess ħaġa mhux ħan ikkummenta fuq il-planning authority ma qed tagħmel xogħol għall-planning authority allura f'dan il-kuntest planning authority nistgħu nkomment planning authority illa nikkritikaw il-mod kif tagħmel kif ma tagħmilx l-ippjanar fil-verità Il-planning authority l-attività tagħha prinċipali hija l-ħurġ tal-permessi mhux l-ippjanar. Ħafna nies ifixkluhom daw iż-żewġ termini. L-ippjanar huwa kif inna ngħidu li inti tfassal strateġija għan-numru ta' snin u tajt illum hija taw irid nasal hemm u tara kif ħa tasal. Tissettja budgets għal dawn il-programmi, tissettja resorsi anki umani, tittara għandek l-skills, periti, planners, engineers, eċetera biex tagħmel ċertu svilupp. U tmexxi bil-programm ta' preżempju din li qed ngħid qabel tal-urban renewal li ma tistax tiġi mhix fhom din erdi tkun hemm awtorità ċentrali li tipprogramma dawn il-programmi u mbagħad ovvjament tidħol jitlu finanzjament privat probabbilment u eċetera, però il-pjanar irid isir b'mod anki koordinat, ġifieri aħna naraw pereżempju entitajiet bħall-infrastructure Malta. Pal Public Works, Water Services, eccetera, l-Ena Malta, eccetera, li memx isu koordinazzjoni. Bejniet, għom l-intajiet kolla li bxie mod jiffetwaw. Għan niftakru ġifiri sa, jinnan li man kważi 45 sena, ġifiri, nina niftakru għom ħajti kolla li dana jaddu tri, unba tiġi tal-prezempju Water Service, jaddu koordinat, jaddu l-intajiet din għasta koordinazzjoni. Sinerġija miex jem minnum. Ila tiġri, u għada miex rizolta, ġifiri għadna s-sallum dil-problema. Ġifiri, il-pjanar jibda jisir, sa' metan il-pjanar, kif qed ngħidu, anki mill-lat ta' programmazzjoni tal-finanzi. Ġifiri, inti ma tistax tajt dil-erja, ħana mela għall-argument, industrial estate, u m'għandekx il-pjanar tal-ja il-distribution networks tal-dawn, m'għandekx l-esti dranaċ, m'għandekx xej preppjanat tal-lin nis jizviluppawa, it-triq t-formawa, jiformawa għora 20 sena, u m'għandekx xej. Il-pjanar, il-kelma hija il-pjanar. Issa, li qed jagħmel il-planning authority, huwa ħruġ tal-permessi biss. U ħruġ tal-permessi mingħajr ma tħossib l-affarijiet l-oħra, supporting services tal-istat, fil-pubbliku, il-toroq, il-dranaċ, il-servizzi. Ma taħdim xekku? Il-lum għet t-tkarmu kif fuq l-ambjent tibdi fil-klima, ġifiri fejn huma dal-programmi on the ground. Mela, irrid ngħid l-istedinna fil-fatt l-awtorità tal-ippjanar għal dan il-programm, però ma ċċettawx l-istedinna tagħna laqas li għatuna intervista rrekordja ta' kif ġieli għamilna u għal xi raġuni ma ridux jattendu għal dal-programm ta' dnilhom xi hija t-tema. Ħandur ftit fuq xaġa li semmejt diġa illum u bilna fuqa, ġifiri illum n-nis qed iqumu, n-nis qed jilmentaw, l-NGOs ukoll qed ikollhom kontribut f'da kollu ovvjament biex iwaqfu ċertu għaxxinitajiet ngħidilhom jien. Però kellna każi u jiġuni f'moħħi tnejn fl-aħħar xhur u ġimgħat ta' individwi personali fil-kapaċità tagħhom illi ddeċidew li jmorru l-qorti u ħidu azzjoni legali. Qed nirreferi għal famuż każ tal-OZ pool ta' ministru fil-gvern ta' Ian Borch. U anka il-każ tal-Pencil Building jissejjaħ, issa nispjegaw fiċċinu fil-qosor ġewwa Santa Lucija. U jien xtaqt l-opinjoni tagħkom dwar dan, imma l-aktar dwar il-fatt illi għandek issa nies li qed iqumu jmorru jiftħu kawża, jirbħu l-kawża, ma sfortunatament l-iżvilupp ikun ġa sar, ġifieri jkun tard twiss. Fil-każ ta' Santa Lucija mhux hekk ġara, ġifieri twaqqaf, imma pereżempju fil-każ tal-OZ Pool, biex nieħdu eżempju, di lesta x'ħadd tagħmel issa twaqqa, irrid nara x'inhuma reazzjoni tagħkom dwar dan. Imma qabel biex nidħlu fil-perspettiva, ħa naraw il-kummenti li ħadna li x'ħadna l-kummenti proprju fuq il-każ ta' Santa Lucija tal-persuna l-individwu Michael Pule li mar fetaħ din il-kawża u ħadnilu intervista li samnija fi tliet biċċiet qosfa ta' żewġ minuti l wieħed ħa naraw l-ewwel parti bidna. Mela, tliet snin ilu, fil-bidu ta' Marzu ta' tliet snin ilu, feġġet applikazzjoni biex id-dar ta' Maġembi titwaqqa u floka jimbnew ħames solari appartamenti. Issa tajjeb li ngħidu illi t-triq tagħna hija magħmula kollha kemmi minn djar terrorist houses li kienu mbnew fis-snin 80 u ma kollha żewġ solari u washroom. Jiena meta rajt din l-applikazzjoni mill-ewwel għedt Eddi l-applikazzjoni apparti li ħadkun Maġembi u jista' jkun li tagħmel ħsara li d-dar tiegħi, però jiena ma waqafx hemmhekk li nieqaf fuq il-ħsara d-dar tiegħi, qed tieħed irvina triq u mbagħad ħares ftit iktar il-bogħod
etħat irvina il-Santa Lucija, għax jakkina ta' permess li din id-dar, ikollom jgħatu l-kulħat, l-kull min japplika. Allura bdejna bdejt nikkuntattja l-Konsillier Dr. Liam Xeberras, l-Konsillier ta' Santa Lucija, u minn hemm bdejna naqdu grupp biex jgħinu biex nagħmlu submissions l-Planning Authority u beda il-proċess u d-dib il-Planning Authority. Ovvjament qabadna wkoll l-avukat ieħor, il-Dr. Carlos Puġeja, biex jgħinna qudiem il-Planning Authority għad-diversi laqgħat li saru ta' kizmin kien online għaliex kien beda il-COVID, għarra ma stajniex nagħmlu laqgħat pubbliċi, però l-ħaqna qabel eżatt il-COVID ġbarna petition tal-fuq minn 300 firma. Bil-limitazzjonijiet kollha tagħna, tiegħi speċjalment għax jiena biex imdorri nagħmel dawn l-affarijiet, però bdejna l-proċess. Mela hemmhekk Michael Pule, l-ewwel parti minn tliet partijiet, jispjega x'kien il-każ. Issa ħa nitkellmu miegħu wkoll dwar allura mbagħad x'ġara fil-proċess qudiem il-Planning Authority, imma fil-qosor ħafna li xil-ħin itir. L-opinjoni tagħkom dwar dan, mhux dal-każ biss, każi bħal daw fejn individwi jieħdu azzjoni. Imma ġeneralment ikun tard twist għax x'jiġri li nwaqfu l-iżvilupp sakemm jinstema' l-każ fil-qorti. F'dal-każ ma ġara xejn. Ma l-każ li ieħor li semmejtu każi oħrajn. F'dal-każ ġifieri rebaħ l-appell u l-biżrupp ma sarx jew ma bdejx. Jekk il-kommenti jgħak huwa fuq xi jagħmlu third parties u l-objectors, eccetera, ovvjament għandhom kull dritt per itkassar hawnhekk tagħmel dan ix-xogħol f'isem organizzazzjoni volontarja, ġifieri huwa dritt legali li dak li jkun jipproteġi l-interessi personali tiegħu u anke l-interessi tal-komunità in ġenerali. L-mistoqsija tiegħi hija ma f'każi fejn ikun sar l-iżvilupp. Sakemm għandej il-proċess tal-qorti m'għandux jitwaqqaf pereżempju. I kienet ekka, ġifiri jekk kienet il-liġi nbidlet. Jekk kienet hekk qabel, ġifieri qabel jidhirli qabel 2016 hekk kienet, ġifieri il-permess anzi kienet li jekk tibda x-xogħol il-Planning Authority tikkompensa aktar tal-li treġġa' lura. Jekk ma nbidlet il-liġi u m'għandix hekk. Tibdlet il-liġi u għamluha li il-permess huwa sospiż jekk l-appellant jitlob għal sitxur. L-understanding li appell idhom sitxur, però appell ma jdurx. Naraw it-tieni parti. Le, situazzjoni li inti bħala mela objector għamil dak li kellek tagħmel, ġifieri mort qudiem il-Planning Commission, oġġezzjonajt, jekk tlift il-każ u xorta waħda ħarġet il-permess, inti bħalma u dritt tiegħek mort u inti avvalajt appell u inti trid ukoll tagħmel request għal suspension. U dik jekk jaċċettawha, l-iżvilupp jista' jitwaqqaf għal tliet xhur biss, tliet xhur biss. Jiġifieri għandek sitwazzjoni, I mean, hemm din l-aġla kollha dejjem għax irridu waqfu l-iżvilupp għal tliet xhur. Issa jekk f'ħafna każijiet din it-talba ma tintlaħaqx, jiġifieri iva f'ħafna każijiet għandek sitwazzjoni ridikola fejn inti qiegħed hemmhekk qed tipprova tiġġieled kontra żvilupp għal raġunijiet validi u inti sa dan it-tant x-xogħlijiet qed jiġifieri. I mean, hija sitwazzjoni ridikola u anke jekk pereżempju jekk kellek tirbaħ jekk tintlaqa din l-appell. Le, bil-kontra, mela jekk tintlaqa l-sospensjoni imma titlef il-każ u x-xogħlijiet jibdew imma inti mbagħad bħal m'għandek id-dritt ukoll trid tappella l-qorti. Again, tista' tispiċċa sitwazzjoni sa at that stage għas għandek mod kif tista' twaqqaf l-iżvilupp, jiġifieri inti qiegħda qed ppreżentajt il-każ qudiem l-qorti u taf li x-xogħlijiet bdew. Dejjem il-problem però Natalia. Ejja sors għaliex ħafna drabi għas għandha tasasa dal-istat, jiġifieri il-Planning Authority jew min jieħu deċiżjonijiet jekk jieħu consideration kif għandu obbligo legali li jagħmel ir-rappreżentazzjonijiet tan-neighbors. Diġa għal-fejtu permess ukoll għall-appell. Ekku. Mela ħa naraw issa proprju l-parti x'ġara qudiem il-Planning l-Awtorità tal-Ippjanar Michael Pule mill-ġdid. Mela, l-ewwel fażi qudiem il-Planning Authority il-bord tal-permessi laqgħat tal-batana u rrifjuta l-permess. U hemmhekk qedna tajjeb wasal il-messaġġ tagħna u l-Planning Authority qalet li kull żvilupp li jrid isir f'dik it-triq irid ikun konformi ma' dak li hemm bħalissa. Allura ma jistgħux jimlew dawn li ngħidulhom il-pencil buildings. Minn hemmhekk imbagħad l-applikant mar għall-appell appella u morna quddiem l-PRT. Il-każ quddiem l-PRT dam sentej.
Irġajna bl-online meetings, avukati u submissions, irġajna petitions u ek. Sakemm f'Novembru li għadda li PRT li huwa tribunal ta' reviżjoni ta' iddeċida li jagħti l-permess, jiġifieri waqqa' l-ewwel deċiżjoni tal-Planning Authority u allura ordna li joħroġ il-permess fi żmien 30 ġurnata. Il-sentenza tal-PRT kienet stramba ħafna għaliex fl-istess paragrafu li PRT qalet illi tinnota li triqija magħmula kollha kemmi minn djar b'żewġ solari. Però m'hemmx tippreserva fiha għaliex il-faċċati huma differenti. Il-twieq, il-bibien, il-galleriji huma differenti, allura m'hemmx tippreserva. Li kienet deċiżjoni verament stramba. Aħna għedna kieku niddeċidu b'dan il-mod, għak il-Belt Valletta nistgħu waqfuha, waqqawha kollha kemmi, għax il-faċċati mhumiex l-istess, allura għedna hawnhekk hawn bażi. U ovvjament fuq parir legali morna il-qorti qudiem il-Prim Imħallef. U hemmhekk daħlet Dr. Claire Bonello biex tgħinha biex nippreżentaw l-appell qudiem il-Prim Imħallef u ovvjament ħareġ tal-argument li inti biex tippreserva triq m'għandikx għalfejn il-faċċati jkunu kollha bħal xulxin, għandek l-iktar ħaġa importanti dak li jgħidulu l-streetscape, jiġifieri għandek linja sħiħa ta' djar kollha. Kolla uniformi. Ovvjament il-Prim Imħallef ma tantx kellu ma naħsibx li tajnih biċċa xogħol kbira, għaliex meta beda jikkunsidra l-aggravji tagħna għamilna erba argumenti. Meta beda jikkunsidra l-ewwel argument, it-tieni argument għal hawnhekk hawn diġà ħafna ksur ta' policies, m'għandix għalfejn ara t-tielet u raba' argument. Ara kemm kienet ċara, u hemmhekk allura laqa' l-appell tagħna u ordna li l-permess jitħassar. Dik hija l-istorja ta' dak li ġara f'Santa Lucia, mbagħad ħadni lu kumment ieħor u staqsejni sa allura l-appell tiegħu x'inhu u l-appell tiegħu kien l-individwi privati li jħossli huma aggravati xi tip ta' żvilupp ma jiddejqux ma jibżgħux jmorru l-qorti. Ħanalqu baqa' għandna ftit minuti. Ovvjament il-każ eżawrit, speċi fejn komplu nitkellmu fuqu, imma ma semmejniex xi ħaġa li semmejna fil-bidu ftit. Il-problema li għandna li lokalitajiet bħal pereżempju San Paul Buġibba illum tant kibru l-qawra inaqdu flimkien u saru jisom lokalità waħda meta l-infrastruttura ma tikkejterjax għal din iż-żieda kbira u li tkompli tagrava ruha meta jkun hemm imbagħad il-villeġjatura turisti fis-sajf. Dwar il-problema fil-qosor minuta kollox. Ija diffiċli biex titkellem fuqha fil-qosor għax li. Problema vasta. Tinvolvi ħafna affarijiet u ħafna u mhix sempliċement ħaġa li ħa tidressija bil-pjanar għaliex hija xi ħaġa komplikata din f'dan istat sal-lum rridu naraw x'inhu stat, naraw x'inhu ma l-affarijiet u nippruvaw nitranġaw u nikkontrollaw ċertu żvilupp li ċertament mhuwiex meħtieġ, jiġifieri mhux inkomplu ngħidu mela hemmhekk hemm dak it-tip ta' żvilupp mela nkomplu nżidu miegħu għal min għandi pjuttost il-kontra dawn in-nies qed jgħixu hemmhekk għandhom bżonn ċertu. Ma tagħmilx sens li inti meta diġà għandek high development density, ħafna nies jgħixu f'post ħadd sempliċement tgħid mela nżidu aktar, jrid ikun hemm aktar kontroll u jrid ikun hemm aktar ħarsien għal quality of life ta' dawn in-nies. Andre, l-aħħar kelma f'idejk fuq din, imma xtaqt nikkwota għalhekk deċiżjoni li xandi tal-qorti li intom iddeskrivejtuha bħala waħda li tħassar għal kollox l-approċċ spekulattiv għall-iżvilupp adottat mill-awtorità tal-pjanar fl-aħħar ftit ixieren ta' snin. X'trid tgħidu biha? Kif kont qed ngħid fl-introduzzjoni, ġifieri l-sistema tal-pjanar mhijiex ibbażata fuq il-bżonnijiet tal-poplu u tal-komunitajiet u tal-ambjent u tal-interessi wiesa li hawn, huma indirizzati biex jaqdu l-interessi individwali ta' kull sit tal-art individwalment. Ġifieri, issa biex immur lura li kont qed tgħidu qabel ta' San Pawl, naħseb fil-qosor San Pawl il-baħar u l-awra u Buġibba ċetra. Ta' Slim ma' San Ġiljan. Ma stawna x-xar. Eżatt, ukoll l-istess. Naħseb u ħadd tiġri wkoll f'għawda ġdida. Żgur, bil-rata li sejrin biha. Naħseb però partikolarment San Pawl, Buġibba u Awra, naħseb għandhom ikunu fost l-ewwel kandidati għal dak il-programm Urban Renewal li bdejt insemmi. Għax minn kejn hemm dak l-iżvilupp kollu fl-istess ħin, issa unfinished
l-area, ġifiri tara ħafna areas li qishom plots aw I mean huwa disorganizzata hija. Is-soluzzjoni hija? Is-soluzzjoni hija li jkun hemm pjanar sura ta' nies mamulin minn nies esperti u mhux minn politiċi, għax il-politiċi għandhom ikunu enablers u mhux jindaħlu fid-deċiżjonijiet tekniċi, ġifiri inti ma tmurx ma jiġix ministru u fissa l-operatorja ta' sptar u jgħidlek kif għandek tagħmel l-operazzjoni tal-qalb l-istess mod il-pjanar. L-pjanar daħal wis il-politika, daħlet wis politika fiha. It's much more technical. It needs to be much more technical il-bias. Grazzi Andre, grazzi Tara, il-ħin isir kif rajtu, però naħseb li koprejna dak li xtaqt inkoprina taħt din it-tema. Aħna ħammorru għall-waqfa qasira ta' riklami, kif niġu lura kif għatilkom it-tieni parti se tkun dwar ir-riserva naturali tas-Simar. Li tmexxi BirdLife Malta fl-inħawi tax-xemxija, ħarġu mill-ewwel mill-break għall-feature kif nagħmlu dejjem dwar ir-riserva. Mbagħad miegħi fl-studio jiena għad Charles Colero li huwa l-managing warden tar-riserva. Bqgħu magħna. Malta ila għal dawn l-aħħar 60 sena taħdem biex ittejjeb l-ambjent naturali ta' pajjiżna. Programmi edukattivi. Imma niġjar ta' riservi naturali. Riabilitazzjoni ta' għasafar feruti. Xogħol ta' konservazzjoni. Issieħeb magħna llum u għandna inkomplu nħarsu in-natura. Xebbajtuna, irridu bidla fl-ambjent u l-ippjanar issa. L-qdiet ambjentali jistednuk għal protesta nazzjonali nhar is-sibt 27 ta' Mejju fil-Belt Valletta. Niltaqgħu ħdejn il-fontana ta' Trituni fl-10 nofs ta' filgħodu. Seifert Systems is a pioneer of sustainable manufacturing in Malta. The first manufacturing company to be certified CO2 neutral, we are reducing our footprint both from operations and our product's life cycle. We have over 2,800 solar panels on our facility and added a further 330 this year. We are employing cutting-edge technology to gradually supply all our own electricity and water. Join Malta's sustainable manufacturer. Join Seifert Systems. Zbieħux, iżda konta fl-dawn u pjanti oħra għaljeni invażivi qed jagħmlu ħsara lill-wirt naturali Malti, meta speċi mhux tal-post jiġu introdotti fl-ambjent naturali, dawn jistgħu jagħmlu ħsara billi jqirdu annimali u pjanti li huma tal-post jaffettwaw il-bilanċ naturali kif ukoll is-saħħa tal-bniedem u l-ekonomija. Kun responsabbli tiksirx il-liġi billi tintroduċi pjanti aljeni invażivi fl-ekosistema naturali tagħna. Għal-aktar informazzjoni żur is-sit elettroniku era.org.mt. Sotis, prodotti għazbuħija kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel. Sotis, għal-trattamenti ġewwa salons professjonali. Sotis, il-prodotti li għandek bżonn għall-kura tal-ġilda tiegħek. Sotis.
Wasal is-sajf u mas-sajf tiġi sħana. Żomm id-dar tiegħek fl-iskabejsi mingħand Paulsen Żejtun. B'7 snin garanzija. Iċċelebra jum il-missier ġewwa l-Cortile Restaurant il-ħadd 18 ta' Ġunju. Għal din l-okkażjoni sar inkunu tinservu buffet għal prezz ta' 45 euro kull persuna u 18 euro tfal taħt 12-il sena. Biex tibbukja mejda ċempel issa 21-490-534 jew 99-49-8903. Parking, mhux problema. Jum il-missier fil-Cortile Restaurant. Il-Cortile Restaurant għal dawk il-momenti sbieħ. Jirritorna 60s Night biex jinġabru fondi għal Partit Nazzjonalista. Is-sib 17 ta' Ġunju fis-seba' ta' flaxija fid-dar ċentrali. Biljetti għal donazzjoni ta' 15 euro bikel inkluż. Jinbiju mir-reception tad-dar ċentrali jew billi ċempel 7905932. Europa Tours, għażla sabiħa ta' vjaġġi għal dan is-sajf bħal Italja, Franza, Svizzera, Turkija, il-Maċedonja ta' fuq u postijiet aktar imbeda bħal Tajlandja, Singapur u Malasja. Imorru f'parks ta' divertiment bħal Gardaland, Europa Park, Walibi Park u ħafna vjaġġi oħra. Niżżel il-katalgu mis-sit europatours.org jew ċempel 21-250-526. L-aqwa kwalità, servizz u prezzijiet, Europa Tours il-Furjana. The Like with Like Challenge at Fair Deal Furniture. Found a lower kitchen price elsewhere? We will beat it. Nature Reserve, which is where we are today, and also Adira Nature Reserve were both saved from different projects which would have ruined the sites by BirdLife Malta. The then Malta Ornithological Society had submitted plans to the government to transform these two areas into the first nature reserve for the Maltese Islands. It therefore comes as no surprise that the sites have been entrusted to BirdLife Malta for their management. BirdLife Malta manages the site. The management is done through a work plan. So the personnel on site are doing work according to the work plan, which would have been devised for the 5 years, for the upcoming 5 years. So in the nature reserves, it is always nature which gets priority over human, over people, basically. Whilst we obviously open for the people, in fact, the nature reserves are open for the months from September up to May of each year. In the mornings we see school children, and in the afternoons and weekends we are open to the public. Having said that, some parts of the reserves do remain out of bounds for people. Even within the nature reserve, some parts of the nature reserves are often kept closed for the public. Even though there is the nature trail here, which passes all around the reserve, some areas are often kept off limits so that we do not disturb breeding birds. In spring, starting as early as March, basically, we have species breeding here, like the Sardinian warbler, which we can hear calling in the background. And in this vegetation here, purposely prepared and planted by the management team years ago, there is a Sardinian warbler nest. Obviously, you can imagine that a constant flow of people would be of detriment and disturbance to the species. So, as we said, nature takes precedence in a nature reserve, and therefore, we keep the area closed off so that nature can take its course. The summer months are the 3 months of the year in which the nature reserves are kept closed. This is because most of the manual work is done in the 3 summer months. Part of our work is to remove alien trees, all alien shrubs,
These alien trees are shrubs or trees or vegetation that is not native of the Maltese Islands. So part of our work is we have to remove these alien trees. This alien, particular alien tree which we're removing is the tea tree. In Maltese it's called outedge. It's an invasive tree. It adapts to the sunny conditions. It doesn't need a lot of water and it grows very profusely. It is obviously it grows over other vegetation, so we have to remove it to allow the native vegetation to grow back. So we have to cut it down completely. This is a plant that has been introduced in some parts of the Maltese Islands. It produces fruit, which birds obviously will eat and will carry the seed all over. And we have a bit of a problem at Simar particularly, where it is invading certain areas of the wetland. What you're seeing here is shorelines that are cleared. These shorelines, we clear them. We have to remove some of the vegetation, some of the vegetation that grows on here. Some of them are a bit of invasive, whilst others are not so invasive. So some plants like this, which is California, this is quite rare. You don't find it growing in other places. This is typical habitat. So if you have the reeds, this is the Phragmites growing. Together, it's competing. They are competing from the same area. So we remove some of the Phragmites, so we allow this to grow in a wider area. Important to know that what vegetation we remove, we relocate it. So we're not removing the plant altogether. We're removing it from here and then relocating in other areas where we don't have this particular plant. Part of the, a very important part of the work at the Nature Reserves BirdLife Malta manages revolves around research. Research about practically everything, all flora and fauna of the reserve. Let's start with the birds, which are the most important. One of the daily jobs that the managing warden has on site is to record the birds present at the nature reserve on the particular day. This is very important because we get to know how long the birds stay at the reserve, which therefore means what food they're finding, what different species visit the Maltese island. Another particular branch of research is bird ringing, which during migration and breeding season is carried out as regularly as possible. This research, which is carried out by licensed BirdLife Malta bird ringers, has given us some very interesting data, as can be seen on this map, whereby all these species, which are all migratory species, have been found in different countries, having been ringed at Simar Nature Reserve in Malta. So you can see that birds as small as the wood warbler, for example, a bird which weighs 11 to 12 grams, can make some fascinating journeys up to the northern countries like Norway, Sweden, Poland. Emmek stajtu tieħdu toma ta' x'tikkonsisti riserva naturali ta' Simar li kif spjegajtilkom fil-bidu tal-programm tal-lum hija l-aħħar riserva minn erba' li qegħdin nittrattaw f'naturalment. U bippjaċir nilqa' miegħi lil Charles Coleiro li huwa l-Managing Warden ta' Simar. Dal-programm ta' BirdLife Malta tkellimna dwar ir-riservi kollha, llum ħanitkellmu dwar is-Simar l-aħħar waħda u inti tkun hemm kuljum. Spjegħanna ftit daqsxejn. Is-Simar dan huwa oazi nistgħu ngħidu f'nofs l-abitat, mhux bħal forsi r-riservi l-oħrajn il-maġġoranza tagħhom. Rajna ħadna toma, imma is-Simar għaliex huwa protett, kemm huwa importanti anke fil-post fejn qiegħed hemmhekk fix-xemxija, fil-wied tal-Poales, u x'irid jagħmel dak li jkun biex jiġi s-Simar, jekk hemm xi miżata ta' dħul. Mela, s-Simar il-mod kif evolva viċin il-baħar inħol ambjent partikolari li huwa sal-mastru. Allura kull ma jgħix fih irid jaddatta għal dak it-tip ta' ambjent. Allura dak jagħmlu uniku. Fi gżejjer Maltin ftit fala l-postijiet hekk kellna ħafna ma nqerdu u darna xina nsalvaw. Dak minnhom fih jagħmlu uniku. Oażi ftit istess ħin ukoll peress li fih l-ilma u l-veġitazzjoni toħlu ambjent partikolari li jattratta fih
kif għedna ċertu tipi ta' vegetazzjoni, insetti u għasafar, li kif taraħ inti jisu oazi żgħir, imdawwar fejn qiegħed għandek triq naħa, għandek il-bini naħa oħra, għandek ħafna elementi kontriħ. U fdaqa waħda inti issib dal-post li għadu natur li ġibnih naturali rġajna biex il-gawda min-nies u biex insalvaw dal-ekosistema partikolari. Meta qed tal-mastru xek biex nispjegaw il-min forsi ma jifhimx huwa taħlita bejn il-ma. Ħelu? Fejn għandek il-ma jvarja matul is-sena bejn il-ma ħelu u il-ma mielaħ. Ġifier għandek dik it-taħlita l-annimal u l-asafar u l-veċetazzjoni rridu jadattaw għal dik it-tip ta' ilma. Fejn varja matul is-sena. Okay. Meta biex niġu għalli għedna fil-bidu għal-mistoqsijat jgħak dwar il-ħiniet u bidina kif jgħak jismu il-reserva mandiġ mizata, tizbit tħol. Bxej bħal reservi l-oħrajn kolla ta' berda? Reservi l-oħrajn, niftħu minn settembru sa' meju, għax kif għedna nka fil-fiġa fil-safi konna naqlu mħabba ċertu xoħli s-sen forse nispiegħaw xoħli. Iva, iva. U niftħu mit-tnejn, niftħu t-tnejn li jarbaw il-ġimgħa u s-sinar u l-ħadd mill-10 sal-. Però naf illi matul il-ġimgħa fis-sena skolastika ikolkom ukoll ħafna żjarat u ħajkollna wkoll f'dan il-programm intervista qasira ma' Jason Aloisio li huwa il-field teacher li jħossi biż-żjarat edukattivi. Imma dawn importanti wkoll hux jiġifieri jiġu ħafna studenti. Fil-fatt riservi Malta u anke b'dik ir-raġuni mod ta' edukazzjoni biex teduka anke lin-nies u speċjalment lit-tfal. It-tfal li jkunu tagħmlu fil-klassi ħafna mid-drabi minn tixtara, allura għandek forsi lessons ta' science, ħafna l-għont huma tfal primarja li tal-li. Primarja li tal ekku. Imma qed jesperjenzaw in-natur iktar viċin li forsi qas biss jagħtu jagħtu każ, inti nduna jiġu tfal x'in jaraw għasfur itir, jibqgħu ċ-ċassaħ jiġri u tara anke wiċċhom jinbidel jisax qatt maraw xi ħaġa hekk. Allura, jisa estensjoni tal-klassi. Però fil-natura, fejn it-teacher jgwidhom biex anka jesperjenzaw, forsi jkollhom kuntatt aktar viċin mal-insetti, eżempju, forsi ħafna tfal hawn min jibżgħu anke mill-insetti, ma hemm tfal ma jagħtux każ, huma mbagħad jittieħdu u jibda japprezzaw. Meta inti tapprezza l-ħajja, tasal fis-sar, Itti proteġija, x'taf li inti da rajtu u jekk taf x'ħadd jagħmlu ħsar inti tipprova. Fil-fatt dan huwa l-iskop ta' dawn iż-żjarat kellna fi programmi passati anke fuq dwar programm Dinja Waħda li dawn iż-żjarat isiru bħala parti minnu. Qabel imorru għar-riklami fil-qosor lura għall-ewwel punt li mistejna miegħu. Dan il-habitat partikolari li hemm u habitati oħrajn li jeżistu f'partijiet differenti. Iġib miegħu wkoll għasafar partikolari li jiġu għal dak il-habitat partikolari, sewwa qed ngħid? Mela aħna Malta l-infrotta tal-migrazzjoni. Għandek l-asafar tal-passa li ġej mill-Afrika l-Europa u viċi versa fil-ħarġ. L-asafar li għandek residenti. Dawn waqt il-passa ħajiltaqgħu mostakli ta' maltemp, ta' riħ, ta' kondizzjoni u anke fiżikament huma forsi jkun illi bżonn jistrieħu u kull għasfur ħajfittex l-abitat tiegħu. Ġifieri għasfur jrid isib li kell fit-tajn jew fl-ilma ħajsib x'imkien dak it-tip ta' habitat. Ħafna safu kif jaraw s-simar ħajinżlu. L-iktar qed titkellmu fuq irsieset, l-iktar forsi jasfu li jġbed lin-nies, għasafar kbar għandek għagretti bojot, irsieset homor, għagretti grin. Il-herins u l-igrits, riftemu. U ħafna mid-drabi għattaw, il-tajt il-kbar jinżlu jgħamlu ġurnata. Però hemm minnhom li jibqgħu għattaw ġranet ġimgħat sħaħ hemmhekk. Jfittxu l-ikel, jfittxu l-ikel ġo riserva, ġo t-tajn, l-insetti. Mbagħad għandek għasafar ukoll bħalma għandek pereżempju fl-Adira li huma sinonimi massimar għal ġibejtu hemmhekk f'ċerti perjodi tas-sena. Ħa nitkellmu dwarhom dalwaqt, ħa mmorru għal riklami l-ewwel.
tirrilassa f'ambjent tranquill il-bot mil-ġenu l-istorbi tal-ħajja ta' kuljum, żur waħda mir-riservi naturali ta' BirdLife Malta u gawdi l-kampanja u l-ħabitati differenti tal-gżejjer Maltin. F'dawn is-siti uniċi tista' titgħallem aktar dwar l-ekosistema, l-ispeċi lokali tal-flora u l-fawna u fuq kollox tqatta' ftit ħin għall-natura. Ir-riserva naturali tal-Għadira fil-Mellieħa toffri spazji miftuħa u medda ta' bursa l-mastru. Is-simar bis-swit il-bajja tax-xemxija toffri zona bis-siġar tal-brup bil-qasab li joffri kien għal diversi għasafar. Ir-riserva tas-Salina fil-limit tal-Awra iżewwaq l-istorja ma' l-ambjent naturali. Il-Foresta 2000 taħt it-Torri l-Aħmar toffri mixjiet mill-isbaħ f'bosk li jestendi kważi minn kosta sa kosta b'veduti pittoreski. Miftuħin fi ġranet u ħinijiet differenti matul il-ġimgħa kif ukoll nhar ta' sibtu ħadd, id-dħul għar-riservi ta' BirdLife Malta huwa dejjem xejn. Il-lunchboxes tat-tfal tagħna l-iskola jistgħu jkunu iktar sostenibbli u jirrispettaw l-ambjent. Uża kontenituri u fliexken li jistgħu jerġgħu jintużaw. Prepara lunches ibbażati fuq ikel lokali u staġjonali. Evita ikel proċessat li meta jinxtara ikun ippakkeġġat fil-plastik li jintuża darba biss. Il-manufattura tal-ikel proċessat tikkonsma ħafna enerġija. Għal dik it-toma ħelwa inkludi iktar frott frisk tal-istaġun lokali u inqas ħlewwiet immanufatturati u sintetiċi. Kun parti mis-soluzzjoni u mhux mill-problema. Palaces, forts and auberges. Walk into an exclusive world of spectacular locations. Make history with your wedding and let us make your dreams come true. Xebbajtuna, rridu bidla fl-ambjent u l-ippjanar issa. L-għaddiet ambientali jistednuk għal protesta nazzjonali nhar is-Sibt 27 ta' Mejju fil-Belt Valletta. Niltaqgħu ħdejn il-fontana ta' Trituni fl-10 nofs ta' filgħodu. BirdLife Malta ilha għal dawn l-aħħar 60 sena taħdem biex ittejjeb l-ambjent naturali ta' pajjiżna. Programmi edukattivi. Imma niġjar ta' riservi naturali. Riabilitazzjoni ta' għasafar feruti. Xogħol ta' konservazzjoni. Issieħeb magħna llum u għandna nkomplu nħarsu in-natura. Seifert Systems is investing in Malta like never before. From a new state-of-the-art sheet metal processing facility to energy-efficient and ergonomic machinery, Seifert Systems is setting new standards in capability, safety, quality, and speed. Join one of the leading innovators. Join Seifert Systems. Sotis, prodotti għazbuħija kemm għan-nisa kif ukoll għall-irġiel. Sotis, għal-trattamenti ġewwa salons professjonali. Sotis, il-prodotti li għandek bżonn għall-kura tal-ġilda tiegħek. Sotis. Charles, qabel ma nagħmel reklami, semmejt lek anka, inti semmejt l-safar tal-passa li fuq jistriħu fil-passa tal-ħarifa, fil-passa tal-rebija. Però hemm ukoll numru ta' speċi, jekk min jistgħu jiżball aktar tal-ilma tal-plajja hux, li bejtu fis-simar u li kieku ma kienx is-simar forsi ma kienux ibejtu f'Malta bħalma fl-Għadira għandek il-Mona Kella u l-Frasservjent. Għajden nafti dwar dan ukoll. U dan din hija wkoll ir-raġuni għalfejn f'ċertu perjodi tul il-perjodu tal-bejta, il-breeding period, ir-riserva ma tkunx aċċessibbli hux. Ekku. Mela, kif noqgħod meta noqgħod ir-riserva? Is-simar kemmilha miftuħa. Is-simar x-xogħol beda fuqha fil-bidu tad-designijiet. Fid-designijiet. Ġrija fuq 30 sena issa.
Meta jkollok ambjent, speċjalment li jkunu ambjenti bl-ilma ħanejtek, huma postijiet dinamiċi. Ġifieri dan ma ħloqx xi ħaġa bħal bosk u dan baqa hekk. Ħajinbidel għandu bżonn il-ħajinbidel, ġifieri ħajinbidel il-veġetazzjoni tinbidel. L-ilma kif għedna ħajinbidel matul is-sena, però jinbidel ukoll is-sanità manka matul is-snin. Kellna snin ma għamlitx ħafna xita, is-sanità żdiedet. Salinità ġi l-ammont ta' melħ qed tajjeb. L-ammont ta' melħ. Allura ċertu ikel, ċertu insetti jonqsu jew jinbidlu jiġu oħrajn. La safar l-istess, ħajadattaw għal bidliet. Issa ċertu għasafar li forsi kienu jbejtu qabel ma għadhomx għax żdiedet fis-sanità. Niftakar fil-bidu kellna anke saru set tas-siġari bejjet. Little bitter, as for Zahir, dal qatt ma bejjet Malta. Li wkoll mill-familja tal-Egretti u l-Irsi. Ma li żarru s-sedda, ġifieri fih kull ma fih waqas hekk. Dan kif meta ħoqgħod ir-riserva beda jbejjet. Li ġara kif għedna nbidlet fit is-sanità żdiedet u ma baqax ibejjet, però ġewwa safar oħra. Kellna il-blonġos iż-żgħir ukoll. Ġifieri da qatt ma bejjet Malta, u daqqa waħda kellna par minn tnejn sa tlieta li bejjet fis-simar. Li bejjet is-simar. Għala għax naqas forsi l-qasab, kell niktar ftuħ ta' ilma, minħabba xi xogħol jagħmel naħna wkoll. U dan beda jbejjed. Dak ukoll ma baqax jbejjed, però tfaċċat tiġi xi tal-baħar. Għasfur tax-xitwa qatt ma kien iżomm f'Malta fis-sajf. Il-kut xi. Il-kut dan kien jiġu qabel Ottubri għamlu sa frar u jisparixxu. Da l-istess bdew bejtu kellna sa part anke sa tlieta li bdew bejtu hemmhekk u saru residenti. Bħalma kien qabel dalla safra kolla l-gallozz. Il-murħen. Il-murħen, gallozz ta' xitwa, da, l-istess kien jiġu fil-passa biss, kif inħolqu da' riservi, inkluż is-simar, baqa' jżomm. Da' juri, id-di daw riservi, edin servu biex jiġu attirati għal safar li kieku ma' ibejtu. Le, zgur, zgur. Da' xi darba probli flant 100 snin. Kien ibejjed ximkien. Imma minħabba diversi fatturi. Zgur. Is-simar kien hemm żmien meta ma kien hemm xejn, ġifieri, però għandna evidenza li sa 200 sen ilu, kiet teżisti għadira enormi. Ġiru l-pwalis kien kważi kolla għadira kbira. Ġiru probi kien jibbejtu dalla safar. Li għamilna ġibna l-ura l-intilef, ġiru riserva, rġajna jisna għu l-idnija. Għet t-semmi li xoll li għamiltu. Kiku kellin saqsik inti bħala managing warden, ġifiri, xoll tijak matul l-sena, fil riserva, fi xie konsisti. Fil-qosor, għal xin himma jtanċetina. Xoll, nafli għam ħafna xoll, pjan li t-rimxu mija u Il-pjan fil riserva jek huwa għandek ċertu pjan, ċertu pjaniet li t-tamilom ta' kull-jum. Li involvu kif iżomm ir-riserva minħabba għandek il-viżitaturi tfal, ġifieri għandek il-manutenzjoni tal-passaġġ, trid forsi taqta' tiżbor ftit is-siġar. Ma dik hija xi ħaġa li hija biss għal passaġġ. Meta tiġi mbagħad għall-riserva propja li hija il-wetland propja l-bur li ngħidu l-kelma. Dak trid iktar pjanar fit-tul, ġifieri il-pjan ukun ta' sena, sentejn, 15 snin, 20 sena. Inti titaħseb għal qoddim. U din l-informazzjoni aħna niddeċiduha minn informazzjoni nkunu ġbarna fuq għasafar u fuq il-veġetazzjoni wkoll, kollox katina waħda, kif inti ħad tipprova tamalgama kollox u tilħaq lan, jekk inti trid li eżempju taf li rsi qed jinżlu biex jistrieħu, trid is-siġar, trid l-ilma fejn jieklu, trid il-ftuħ. Inti tibda matul is-sena tagħmel dak il-pjan. L-eżempju, issa joqrob is-sajf, dan għamluħ fis-sajf. Lil ma jkun tbaxxa. Allura jippermetti lek li tista'. Li tista' xi. Hawnhekk qed naraw filmati ta' xogħlijiet diversi. Da marbut b'mod partikolari u jrid insemmih ma' ċentru ta' riċerka li għadu kif infetaħ fis-simar. Ġi apparti riċerka fuq la safar u x'hekk qed tista' riċerka. Importanti li riċerka sir fuq kif se jkun kollox. L-iktar importanti hija fuq il-veġetazzjoni, veġetazzjoni li tagħmel kważi r-riserva. Flimkien mal-ilma, kollox katina kif għedna. Eżatt, eżatt. Issa, ċertu pjanti li jikbru, speċjalment jinxfu, ikollhom żriera, ċertu għasafa li mbagħad ħajġu fix-xitwa, ħajjużaw ħajjiklu fuq da' żriera. Għalhekk il-manutenzjoni hija. Ġifieri u r-riċerka u s-sana daċ-ċentru ħajjina biex niskopru iktar fuq ċertu annimali li jiex, għadin kellmu fuq annimali żgħar, ħanfus, fuq ċertu. Kamaleonte, per eżempju. Eħe, u koll. Ġviri. Nisemmi żgħar. Iż-żgħar, ma għetnek li jiexu fit-tajn, eżempju. Ġviri, xintan dik diversi
annimali li għandhom ruoli differenti. U għandek il-mazzarella għet istudjaw. Eħe, ġviri għandek il-mazzarella fejn forsi aħna ma nasux aħna nġibu esperti. Il-mazzarella importanti minħabba l-larve li kollhom u x-tip ta' x-ismu. Mela, il-birdringing u kollu għaparti essenzjali minn ħidma l-istir fil-serva, naf li jinti u koll ta' minn xolta birdringing, għajdin naftit u koll fil-qosor, għalina raw koll il-kommenta ġejsin għallu jisja fuq il-qasam edukattiv. Il-ringing li jisir u għaxi xisir. Il-ringing u koll, issa meta nġu bet għedni l-għan kollu, la safar huwa fattur importanti ta' fiex fejn sejra riserva. Min mit-tip ta' safar li kollu. U għakket naraw il-ringing, għu għatletit. Eħe, nużaw ċertu ġbiki f'ċertu postijiet apposta biex inti tiġbor la safar ta' dik iż-żona. Ġifier għandna xbieki li ntellgħuhom fiex l-ilma biex naqbdu safar tal-ilma u siġar u xbieki fis-siġar. Biex nix nikkontrollaw xa safar qed jużaw is-siġar. Lam x'naqbdu, x'inqabad, kemm idumu speċjalment, dik hija importanti. Kollox jiġi reġistrat. Kollox jiġi reġistrat u dik id-data id-data kollha. Tejnek il-qoddi biex tippjana għal-pjan tal-manager. Apparti minn hekk tmur ukoll f'database li tiġi maqsuma mal-partners kollha u xil. Eżgux inti mbagħad. Birdlej fija parti minn Juring. Juring, id-data kollha ġifieri dan mhux is-semar biss isir Malta jsir diversi postijiet oħra. Id-data kull tmur kollha f'Juring. Ġifieri kull ċentri ta' ringing fl-Ewropa jisna ħadmu tim wieħed, kulħadd jaqsam l-informazzjoni. Ġieli battu safar li ġew ringjati naf. Waħda mill-għanijiet ta' ringing ukoll li konna saf, ħanna iktar li konna jisu ċentru tal-Ewropa u Skandinavja. Mela, ħaw waqfek ftit, ħammru naraw il-klip ta' Jason Alois. Jason Alois huwa field teacher fil-bidu semmejna żirat edukattivi tal-iskejjel, ma setax ikun magħna però ħadd l-intervista qasira maqsuma f'żewġ partijiet u fl-ewwel parti jispjega għandna x'jagħmel mat-tfal. Unek ikonna klassijiet s-sena kollha tul il-sena skolastika, ġifiri, kuljum tistatajt. Fil-Kastija jinara mit-tielet sena tal-primarja sa 8 sena mbagħad, l-lum ngħidu l-middle school. Ix-xogħol tagħna bażikament nista' naqsmu f'żewġ partijiet. Hemm parti minnu illi dak li jsir fil-klassi inkunu nistgħu nerġgħu nagħlmu hawnhekk u nruħ l-istudenti b'mod iktar prattiku għaliex fis-sensu jekk fil-klassi qed jaraw video pereżempju hawnhekk qed jaraw ir-realtà. Dik hija l-parti li tkun marbuta mas-sillabu. Jisa s-sunnara biex ngħidu hekk illi tħajjar lill-klassijiet jiġu hawnhekk. Però mbagħad għandna parti oħra importanti issa jiena kważintija iktar importanza illi hija illi nħabbu l-itfal man-natura. M'għandniex għalfejn ngħidu il-ħajja li qegħdin ngħixu firditna min-natura għalkemm Malta huwa pajjiż żgħir u ħalli għal huwa mibni ħafna, però fl-istess ħin il-kampanija mkimmi daqshekk il-bot, però tiskanta kemm it-tfal u anke l-kbar inqataw min-natura. Għalihom ħafna drabi tkun esperjenza ġdida li qed joħorġu f'post fejn qegħdin dawrin bis-siġar, pereżempju bil-ħaxix li jpoġġu fuq il-ħaxix, imissu ċertu affarijiet. U jiġu wkoll b'ċertu biża' kultant, jiġifieri waħda mill-affarijiet li jħobbu jsaqsu hija jekk hawnx annimali perikolużi, velenużi, pjanti li ħajamlulhom xi ħsara u dal-affarijiet. Ikun qisu dik iċ-ċerta tensjoni. Allura x-xogħol tagħna huwa li intu hemm esperjenza sabiħa ta' ħarġa fil-kampanja u dinha nagħmilha anke b'ċertu attivitajiet sempliċi ħafna illi jsiru fil-ħin li jkunu qegħdin hawnhekk fejna fien pereżempju naraw affarijiet żgħar bil-lentijiet, niġbru affarijiet mill-art wera nixef skuk u nagħmlu speċi ta' cocktail f'idejhom ta' ħlita ta' rwejjaħ ta' sensi differenti illi meta jmissuhom meta jħossu differenza bejn ħaġa u oħra. Huma attivitajiet li mhux biss huma edukattivi għaliex fl-istess qegħdin jitgħallmu fuq dak li qed jaraw madwarhom u jisimgħu, imma anke li kif kont qed ngħid iħabbuhom man-natura jieħdu gost li qegħdin fil-kampanja. Fil-fatt barra hawnhekk jien inkarikat ukoll mill-klassijiet ta' Għawdex. Fil-fatt nara il-klassijiet kollha tista' tgħid tat-tielet sena nagħmlu fieldwork fil-Lunzjata u wkoll minn xi żmien law sakemm tħarbatna l-Covid però qegħdin nerġgħu naqbdu daqsxejn ritmu, kont bdejt nesperimenta bil-year twos u l-year fours. Fil-każ tal-year twos
nuża il-ġinien ta' Kenuna, Nadur, illi huwa għalkemm huwa ġinien pubblika però huwa isumerfu ħal siġari u pjanti indiġeni lokali tagħna. Hemmhekk iktar nibbaża fuq attivitajiet nibbaża fuq lob biex ngħidu hekk. L-istess ħaġa biex it-tfal jieħdu gost li ħarġu fil-kampanja u jitalmu wkoll kif jistgħu jesploraw u jitalmu dwar in-natura mingħajr ma jużaw kotba, li jużaw iktar estensi għalkemm il-kotba u l-informazzjoni huwa importanti wkoll. Fil-każ tar-raba' sena tal-primarja mbagħad kont bdejt nesperimentaw kien irnexxa ħafna il-beach education. Nuża l-xatt l-aħmar u ħondoq ir-rummin l-istess ħaġa nagħmlu attivitajiet, pereżempju fejna fina nanalizzaw il-grevel u r-ramel għal biċċetta plastik li jkun hemm, noħolqu ċertu grafs biex it-tfal jiġu konxi ta' din il-problema. Naraw il-flora u l-fauna ta' xatt il-baħar. Hija taħlita biex ngħidu hekk ta' affarijiet li jagħmlu pereżempju fil-matematika, għaxan kan nużaw grafs u grouping u dal-affarijiet, flimkien ma' attivitajiet hands-on illi jgħinuhom biex mhux biss semgħu dwar problema, mhux biss semgħu dwar ċertu ħlejja, imma qegħdin jarawhom iħossuhom bidejhom u jesperjenzawhom ukoll. Hemmhekk Jason Aloysio jitkellem dwar iż-żjarat ta' tfal mhux biss fis-simar imma xogħol li jagħmlu u rajna wkoll filmati ta' żjarat li kien hemm minn tfal skejjel diversi li ġbidna apposta fil-riservi l-oħrajn. Hemm ukoll sfidi partikolari li tiffaċċja r-riserva. Milux s-sena li għaddiet jew ta' qabel kien hemm kwistjoni dwar żvilupp li kien se jsir ta' blokka ta' appartamenti, ma nassum li hemm ukoll sfidi bħal dwal, storbju, traffiku. Kif tittekilgħu? Sfortunatamente iva, il-post feqiet u li hu. Anzi, salvajna il-post mill-li jinqeret, għax kien hemm pjanet qabel sar riserva li jsir xi ħaġa oħra fil-fejn u s-simar illum. Għandek l-impatt tad-dawl, għandek l-istorbju, ġifier dawn kollha impatti li idealment ma jeżistux. Inti idealment ikollok post bħal dak x'imkien komplet maqtugħ fid-dlam. L-annimali, anke l-pjanti, speċjalment l-asafa, jistressjaw ruhom bid-dawl. L-asafa li passu bil-lek jista' jkun ma jkollhomx dawl, id-dawl li fixkel. Iġbida qegħdin m'hemmx ta' qegħdin viċin il-ċismu nippruvaw naqsu l-impatt. Kemm jista' jkun? Li nagħmel jien nipprova bil-mod ta' kif inkabru kif jikbru inħallu l-veġetazzjoni tikber, jinħolq qisu qisu oażi ġifier għasfur kull xi nkun hemm jiġi daqsxejn maqtuħ minn qisu mill-bqija. Ġifier bil-mod kif jikbru l-qasab, bil-mod kif jikbru s-siġar, għaliex darba għasfur jinżel u baqgħu hemm. Ma jħossux forsi disturbat minn dan l-affarijiet. Fil-fatt qed ikollna ħafna safar li ma jdejqu xejn qed jibqgħu hemm. Imma qed nippjanawha dan l-affarijiet qed nilqgħuha anke għal quddiem nispera ma jkollniex iktar. Dan l-aħħar ħa nibdew nagħlqu fit-ftit, intom it-tim tar-riservi ta' BirdLife Malta inti kont preżenti wkoll mortu l-Ingilterra biex tieħdu esperjenza u anke taqsmu l-esperjenza tagħkom mal-partner prinċipali tal-BirdLife fl-Ingilterra, l-RSPB u xejn Royal Society. Tgħidilna naf tiġ kienet l-esperjenza għandna xi filmati qed narawhom diġà, anke żortu l-kwartieri ta' BirdLife International ma CEO hawnhekk qed naraw il-Patricia Zurita. Le, importanti nagħmlu dal-visits. Inti meta tiltaqa' ma' ta' nies li jkunu ħadmu f'dal postijiet, jkunu postijiet ikbar, però tibda tindumna li dawn wara kont qed nagħmlu l-istess xogħol. Ġifier il-bażi hija l-istess, id-differenza hija l-kobor. Però il-bażi ta' kif inti tagħmel affarijiet biex inti dejjem tħalli u tagħti lok għal safar biex jiġu u biex ikollhom fejn jistrieħu ħa ngħidlek li huma jagħmluhom f'postijiet, aħna nagħmluhom f'postijiet żgħar. Zorna postijiet li huma kbar, però riservi tagħhom. Riservi tagħhom. Però għasfur xorta rrid erja żgħira tiegħu li erja żgħira tagħha qed nipprovduha fir-riservi tagħna. Id-differenza hija l-kobor li għasfur ħareġ eżempju mir-riserva tagħna ma sab xejn, jiġifier il-baħar u jew telaq. U hemm sfidi komuni li tiffaċċjaw intom u li jiffaċċjaw anke l-Ingilterra, ma hemm sfidi differenti wkoll nassumi, le? Eżgur, hemm sfidi differenti, aħna sfida tagħna l-ikbar għax huma żgħar. Ġifier l-impatt tal-bniedem anke l-fatt li niftħu għan-nies, minnu fih huwa impatt. Ekku. Il-fatt ma ndaħlux knies ħafna.
naħseb hemm ukoll kontroll uri ġi ma tistax ikollok numru ta' viżitaturi f'daqqa jiġu ma' anzi dik hija waħda mill-kriterji ta' kwalunkwe riserv, ġi bar Malta anke riservi huma enormi, ma jdaħlux nies u qasmu wara kollhom kien, ċertu riservi ikunu malu inkompletament ħmejjer saqħat lehom. Aħna ftan huma żgħar, kull m'għandek qisu daq mixja ta' kilometru li għaddaq sa xortu huwa tajjeb. Però l-nisse jista' jkun niżommhom postijiet ristretti. Biex ma jħallux l-impatt fuq in-natura tieħu preċedenza. Din hija wkoll raġuni għalfejn fis-sajf meta jkun hemm l-safar qed ibejtu anke jkun xi xogħol ta' manutenzjoni ir-riservi jkunu għal ftit xhur magħluqa, mhux hekk? Eħe, ġiri, eħe, anke għalfatt li ma niftħux fil-għodijiet apparti ma nfatt l-iskola, inti titħalli dejjem l-safar titħallilhom dejjem il-ħin tagħhom fejn imorru il-bot minn xaġġa id-dejjaqom. Jek tkun ħin kollu bin-nis, da jispeċċaw ma jinsu jitilqu. Speċjalment fi żmien tal-bejta, għaz biss bejtu kif. Mela, ħana naraw l-aħħar klip ta' Jason Aloisio, jekk għandna ċans, jgħidu li jekk għandix ċans nurwa malajr u nibdew nalqu l-programm. Le, m'għandix ċans, ma jimpurtax, ħana nalqu hawnhekk. Nirringrazzjak, Charles, forsi l-aħħar appell tiegħek kif tħares il quddiem lejn u l-appell lin-nies biex iżuru fl-isbaħ żmien tas-sena r-rebbija li wasalna lejn tmiem issa daw ir-riservi biex igawdu n-natura. L-quddiem nispera li r-riservi jitkabru. Mhux għaf jitkabru fis-sens inġibuha kif inhi bħala riserva bħala ilma u hekk, li jkollok lok fejla safar jimirħu ħanejtek. L-appell għan-nies dan huwa ġojjel, daw barru Malta nsifu ngħidu kemm hemm sabiħa kemm hemm sabiħa. Da jeżistu, vera jisar, jiġifieri ta' min wieħed iżuru dal-postijiet. Nfakru kif qal Charles li dħulu għabxejn minħinijiet wara nofsinhar kważi s-sena kollha u tista' tmur tgawdi n-natura anke f'nofs xemxija permezz tar-riserva tas-simgħar bħalma tista' tmur l-għadira l-Foresta tal-fejn u anke s-Salina. Grazzi Charles Coleiro, grazzi lill-mistiedna li kelli aktar kmieni, nirringrazzja lill-kru li għandi hawnhekk fl-istudio immexxija bid-direzzjoni ta' Noel Zammit illum, il-persuni fuq il-grafika daw kollha li kontribwixxew għall-features li kelli fil-programm li wassalnilkom illum. Grazzi wkoll lill-sponsors prinċipali tal-programm li huma Vigo Men's għal-ħwejjeġ tiegħi u għal-makeup tiegħi u tal-mistiedna kull ġimgħa Peaches Sorrel u Janelle Marie the makeup artist bi prodotti Sotis. Grazzi lilkom li kontu magħna għall-edizzjoni oħra tal-programm naturalment jiena nġedded l-appuntament għal bħalhom ġimgħa fl-istess ħin għall-edizzjoni liemis tal-programm naturalment dejjem il-ħamis filgħaxija fid-9 nofs u 5 fuq Net Television. Illejli tajjeb. Naturalment, jixtieq jirringrazzja lil Peaches Sorrel Wellness Center bi prodotti Sotis. Vigo.